Nicolas Azzopardi miet f'ċirkostanzi misterjużi f'April tal-2008. Il-pulizija kienet qalet li Azzopardi ta' 38 sena mill-fgura kien ħarab mill-kustodja tagħha u waqt dan it-tentattiv qabeż minn ħajta l-isfel. Il-familji ta' Azzopardi iżda tisħaq li Nicolas safa msawwat mill-pulizija u huma jgħidu li dan huwa appruvat minn filmat miġbud fl-isptar u li fih Azzopardi jinstema' jgħid li l-pulizija tawh xeba tal-Beati Pawli. Azzopardi kien mit l-isptar Mater Dei 13 jum wara l-inċidenti li kellu meta kien taħt l-arrest tal-pulizija. Il-mewta ta' Azzopardi kienet investigata minn inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Antonio Vella u minn inkjesta tal-Gvern mill-Maġistrat Albert Manxe illi sabu li ma sar xejn ħażin min naħa tal-pulizija. B'rabta mal-mewta ta' Azzopardi kien issemma l-uffiċjal tal-pulizija Adrian Lija. Fil-jiem li għaddew l-istess Lija trasaq il-qorti akkużati li saraq 30,000 euro mid-depo. Snin ilu Lija kien anki jingħata medalja għal att erojku li iżda eventwalment itteħdet lura wara li jinstab li ma kien veru xejn illi kien wettaq dan l-att. Fid-dawl ta' dawn l-iżviluppi, Joseph Azzopardi missier Nicolas kien appella ma' One News biex l-inkjesta dwar il-mewta ta' ibnu terġa' tinfetaħ. Ftit tal-jiem wara l-appell il-Kummissarju tal-Pulizija kien qal li sabiex jitneħħa kwalinkwe dubju li seta' nibet kien talab lill-Avukat Ġenerali sabiex terġa' tinfetaħ din l-inkjesta. Fis-sigħat li għaddew issa sar magħruf li l-Avukat Ġenerali laqa' din it-talba. Intqal ukoll li l-każ se jerġa' jkun eżaminat mill-Maġistrat Antonio Vella. Bl-Avukat Ġenerali jgħid li l-Maġistrat Vella issa jrid jistaqsi jekk kienx jasal l-istess konklużjonijiet kieku kien jaf b'dawn l-aħħar żviluppi li fihom kien involut Adrian Lija. Il-familja ta' Nicolas Azzopardi iżda ma laqux dawn l-iżviluppi b'mod pożittiv. F'kummenti fil-Breakfast News fuq One, Joseph Azzopardi staqsam kif jista' jafda lill-Maġistrat Antonio Vella wara l-mod kif mexa fl-inkjesta oriġinali. Antonio Vella ser jagħmel l-inkjesta u skont l-Attorney General dan ser ikun fuq dak li qal fl-2008 u jara jekk żviluppa xi ħaġa oħra. Mela, il-Maġistrat Antonio Vella rrid jieħu b'saħħa il-filmat ta' Nicolas jgħid biswat li qala. Meta l-Maġistrat flimkien mal-Assistent Kummissarju marru jinterrogaw lil Nicolas l-isptar, ma rrekordjawx id-diskors ta' Nicolas għax qalu li qiegħed iħawwad. Għejdli, kif qatt nista' nafda lil dawn in-nies.